L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. It-taħriġ qaddis tar-randan mulej jieħi jisewwa qlub tal-fidili tiegħek biex jilqgħu kif jixraq il-misteru tal-Għid u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bib tas-santwarju tal-mulej u wara kien hemm l-ilma ħiereġ minn taħt l-għadba tas-santwarju lejn il-lvant. Għax is-santwarju kien iħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħiereġ min-naħa tal-lemin tal-għadba in-naħa ta' nofsinhar tal-altar. Imbagħad ħareġni mill-bib tat-tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bib ta' barra li ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien innixxi min-naħa tal-lemin tal-għadba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu f'idu l-ħajt tal-qies. Imbagħad qies 1000 drieħ u għaddieni mill-ilma li kien jilħaq sal-kiesi. Raġa' qies 1000 oħra u għaddieni mill-ilma jilħaq sar-kubtejja. Qies 1000 oħra u għaddieni mill-ilma jilħaq sa ġenbejja. Imbagħad qies 1000 oħra u ma stajtx naqsam għax l-ilma tant ogħla li kont tista' tgħum fih, xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli, rajtu dan u bniedem u ħadni fuq ix-xatt ix-xmara u rġajna lura. U wara kif konna reġgħu lura rajt ħafna siġar max-xatt ix-xmara fuq naħa u fuq oħra. U qalli, dan l-ilma ħiereġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi din ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. U jkun hemm kotra kbira ta' ħut, għax minn kull fejn tgħaddi dan l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi xmara. Fuq żewġ ixtut ta' xmara jikbru s-siġar ta' kull ġens ta' frott, il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqosx. Kull xahar jagħmel frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħiereġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien il-mulej tal-eżerċiti magħna. Flimkien il-mulej tal-eżerċiti magħna. Kennu qawwa u Alla lina, għajnuna kbira sibnieh fidwejjaq. Għalhekk ma nebżewx jekk l-art titriet jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs il-baħar. Flimkien il-mulej tal-eżerċiti magħna. Hemm xmara lejn is-swieqi tagħha jferraw il-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsha ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbexbix tax-xebs. Ngħidu flimkien il-mulej tal-eżerċiti magħna.
Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza lina Alla ta' Ġokob, ejjew araw x'għamel il-mulej emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Flimkien, il-mulej tal-eżerċiti magħna. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Wasal jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tella Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Betzata. Dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, sopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marida iż-żmien kollu, qallu trid tfieq. Wieġbu l-marit, Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'in jitqanqal l-ilma. Għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu aqbad frixek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad frixu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq, is-sibt illum u ma jiswix iġġor frixek. Iżdu weġibhom dak li fejjaqni qalli aqbad frixek u imxi. Huma staqsewh minnu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien. Għax Ġesu li ħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju qallu ara issa fieqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma titrilekx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Ħraxu għal Ġesu. Din il-kelma ħraxu tolqotna ħafna tal-Evanġelju il għaliex meta inti taqra x'għamel Ġesu hawnhekk. Għamel xi ħaġa ta' ġid kbir. Allura għaliex l-Evanġelju jgħid il-Lut ħraxu għal Ġesu. Ir-raġuni jagħtina l-Evanġelju stess, għax fihom is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn u bħal liema. Xi ħwejjeġ kien jagħmel Ġesu? Fihom is-sibt kien jagħmel il-ġid, kien ifejjaq. Ara x'ġaralhom dawn kienux il-Lut kollha imma numru tagħhom fil-mentalità żbaljata li biex iħarsu jum is-sibt li kienet ħaġa importanti. Imma spiċċaw illi tant iffissaw fuq din li mbagħad ma kienux kapaċi jgħidu f'jum is-sibt għandek tagħmel il-ġid, f'jum is-sibt għandek tifraħ meta xi ħadd ifieq. U mhux tiħrax għal xi ħadd li jfejjaq. Aħna hawnhekk fl-Evanġelju jolqotna ħafna kuntrast ma' dawn in-nies jonqotla Ġesu. Illi meta mar hemmhekk fejn kien hemm miġburin diversi nies fil-bżonn, sab il-wieħed li kien mill-iktar fil-bżonn. Kien ilu 38 sena marit u kien żvantaġġjat. U semmilu lil Ġesu meta saqsih trid tfieq, semmilu żvantaġġ tiegħu li qatt ma rnexxielu jkollu l-okkażjoni
li jitfejja. U Ġesu għallu aqbad friexek u imxi. Ara il-qalb ta' Ġesu li tħoss għal-bniedem l-edibati u għal dawk li huma fl-ikbar tbatija, l-aktar fil-bżonn. U notaw li Ġesu kien dal-bniedem ma kienx jafu lil Ġesu, mhux pereżempju tgħid fejja il xi ħadd ħabib tiegħu jew ta' ġewwa. Ta' kien jafu anke wara li fejqu. Meta qabdu miegħu il-lut, għalilhom ma jafx. Ma kienx jaf min kien l-imfejjaq. Imma Ġesu fejqu. U Ġesu fejqu taħ din il-ħajja ġdida biex ikun jista' issa jimxi u jgħix ħajja normali u iktar il-qudiem meta Ġesu sabu fit-tempju jgħidlu qgħod attent issa li ma tidnibx hawnhekk hawn il-kelma x'tiġrilek xi ħaġa għar. Għaliex? Għax li tidneb għar milli tkun marit għax tidneb qed tmur kontra Alla. Tiġrilek xi ħaġa għar. U allura Ġesu rrid li dan jitfejjaq b'mod sħiħ, ikollu dal-fejqan sħiħ. Din hija l-qalb ta' Ġesu li tħoss għal min edibati u għal minu l-aktar fil-bżonn. Aħna llum nirringrazzjaw il-Mulej, inqedu qudiemu wkoll il-bżonnijiet tagħna, il-fejqan li għandna bżonn jista' jkun fiżiku, jista' jkun minn ġewwa, emozjonali, spiritwali. U nitolbuh biex lilna jfejjaqna. Ukoll nitolbuh biex jagħtina dal-ispirtu tiegħu ta' mħabba lejn dawk li qed ibatu u speċjalment ta' mħabba kbira lejn dawk l-aktar fil-bżonn. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Fejjaqna mulej ta' kollu li fil-ħajja tagħna huwa ta' tfixkil u għatina s-saħħa tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna jkollna l-ispirtu tiegħek ta' mħabba lejn dawk li qegħdin ibatu u speċjalment lejn dawk li huma fl-akbar bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fl-Art Imqazza, f'Gaza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha fejn hemm diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru wkoll dawk li huma morda kemm fl-isptarijiet fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll l-kura barra minn Malta. U dawk li b'xi mod qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej nresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikonna l-fejqan għal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġid u s-safa ta' ruħhom. Għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqtuk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Charles mal-isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa tiegħek mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek Mulej nadda fir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex jekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna ta' ruħu l-ġisem issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Amen. Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-quddiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Qabel intemmu din ix-xandira, infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta biex tkompli tagħti s-sapport tagħha lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-ħames doni li Dunkarm jitlob għalihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem, huma doni li ġejjin mingħand il-Mulej, għax Dunkarm jallimna nitolbu għati kbir Alla. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem. F'din it-tielet riflessjoni tiegħi f'dan ir-Randan nixtieq li naħsbu ftit fuq id-don tas-saħħa. Aħna mal-ewwel meta naħsbu fuq is-saħħa niftakru fis-saħħa fiżika, imma hemm ukoll is-saħħa psikoloġika, is-saħħa spiritwali. Kelma oħra sabiħa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija l-kelma saħħa, salus.
U allura il-kelma salvazzjoni hija propju l-istedina li aħna ngħixu is-saħħa b'mod sħiħ, is-saħħa fiżika li jiena nieħossib tiegħi nnifsi u anki ta' ħaddieħor, is-saħħa psikoloġika li jiena nieħossib it-tranquillità ta' moħħi, is-safa ta' qalbi u wkoll ngħin il-ħaddieħor, speċjalment min ikun f'diffikultà, speċjalment f'diffikultà kbira tas-solitudni. Imma hemm ukoll is-saħħa spiritwali l-aħwa. Aħna wkoll nitolbu biex bħala poplu ikonna wkoll mhux biex is-saħħa fiżika individwali, imma wkoll ikonna s-saħħa bħala nazzjon, ikonna l-futur fit-tul, is-saħħa wara kollox hija dik li l-ħajja tiegħek tagħmilha sabiħa. Aħna ngħidu waħed mill-ikbar doni kbar huwa s-saħħa. X'jista' ħafna minna jgħidu li jkollok kollox imma ma jkollokx is-saħħa. Meta iżdur xi ħadd l-isptar tifhem is-saħħa kemm hija importanti. Ġesu ġej fostna f'dan ir-randan u f'dan lejt imqaddes bħala t-tabib tar-ruħ. U allura hemm bżonn aħna naċċettaw li għandna bżonn it-tabib, allura nifhmu li f'xi aspetti tal-ħajja tagħna aħna morda, imma waqt li nitolbu d-don tas-saħħa, nitolbu wkoll li pajjiżna ikollu l-futur. Jiena waqt li nitlob għad-don tas-saħħa lina, nitlob ukoll għad-don sabiħ tal-ulied, skont kif Alla jrid, skont iċ-ċirkustanzi ta' kull wieħed waħda minna. Imma nifhmu li l-kultura tagħna li lit-tarbija twennisa u tilqaħħa hija kultura sabiħa li tassigura s-saħħa tal-poplu tagħna.